kuċċarina żersqet ħelu mimma l-kikra forsi nisħon ftit mill-bart. Nejn inżilt it-taraċ ġrejta ftit mill-parapett biex għal darba ma nkunx tard. Waħdi solu fuq l-istage ingiddem bifri sa ma nisma l-ħosta ajruplan. Nittawalla u nittawallem u nitħak waħdi min jarani jgħidan baħnan. Daqqa fl-axħar waslet u ġabritni minn ġodri għal-borza tal-iskar. Imma ġdil ġewa għanna ta' mart. Inħosni nifda qalb tal-mart li malu għamħabba l-bart intejjen kull imkien. Ma' kull skos li jibla frak bejn xulxin jizdit il-ħat nitbantu l-kol flimkien. Bejn skossu ieħor li x-xufirri tibellana jibqa' dej u ma jwaqqafx. Ximpurtaħ l-Malti marraq f'sakra dan u l-iskuż oħra ma fadalx. Sakemm jilmaħdu bledaq seba' u ħasad brejk u tlont infetħu il-bibien. Is-sinjorina barranija telet svelta u x-xufier xammar il-biem. L-aħħar kienet jirġa' għaw sabiħa dikjara karta tal-20. ċibet nejn dabrila rasa u bir-rutina aħna bqajna għaddejjin. Inħossni nifda qalb tal-mart li magħluqa mħabba l-bart intejjen kull imkien. Ma' kull skos li jibla frak bejn xulxin jizdit il-ħat nitbantu l-kol flimkien. Inħossni nifda qalb tal-mart li magħluqa mħabba l-bart intejjen kull imkien. Kull skos li jibla frak bejn xulxin jizdit il-ħat nitbantu l-kol flimkien.